Il-qorti ikkonfermat li l-poplu Malti u Awċi qed jinsteraq mill-kontijiet ta' dawlu l-ilma, għalkemm il-gvern min-naħa tiegħu insista li mhux se jagħti refunds lill-familji li nsterqu. Dan huma l-aħħar żviluppi minn saga twila ta' tkaxkir tas-saqajn f'rigward tal-mod kif qed jinħadmu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma dawn wara li fl-aħħar xhur waslet il-konferma mill-Awditur Ġenerali li l-kontijiet qed jinħadmu ħażin u ħafna familji qed iħallsu żejjed. Bil-gvern l-ewwel prova jgiddeb dan il-fatt qabel ma mbagħad ammetta li hemm problema fil-mekkaniżmu. Il-kampanja elettorali u x-xhur ta' qabel kienu dominati minn dan is-suġġett fejn filwaqt li l-Partit Nazzjonalista wiegħed li se jsewwi dan il-mekkaniżmu jagħti lura l-flus kollha li nsterqu fl-aħħar snin, il-Gvern Laburista baqa' jonqos milli jagħti direzzjoni ċara għajr li qed iħares lejn il-mod kif jaħadmu l-kontijiet. Issa li anke l-qorti konfermat li l-kontijiet qed jinħadmu b'tali mod li l-Maltin u l-Awċin qed jinsterqu f'reazzjoni maġla maħruġa mill-Gvern tal-Labor intqal li minn Kastilja għadhom qed jiffinalizzaw l-aspetti kollha biex jibda jitħaddem avviż legali ġdid dwar il-ħruġ tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. F'din l-istqarrija mill-Ministeru li tmexxi Mirjam Dalli, il-Gvern ikkonferma li mhux se jagħti flus lura ta' serq li seħħ fl-aħħar snin u qal biss li l-avviż legali u s-sistema l-ġdida mistennija jibdew jitħaddmu fil-ġimgħat li ġejjin u se jkollhom effett minn Jannar tal-2020. Dan ifisser li se tingħata biss refund tas-serq li seħħ fl-aħħar 6 xhur u mhux ta' snin ta' qabel. Il-Gvern Laburista qal ukoll li s-sentenza tal-qorti li ngħatat fl-aħħar sigħat qatt trid tkun analizzata. Din is-sentenza tal-qorti anke kif rapportata mix-Xandir Nazzjonali tgħid li l-Prim Awla tal-Qorti Ċivili preseduta mill-imħallef Anna Felice ordnat lill-kumpanija Arms biex tirrifondi ħlas żejjed li tħallas minn sit ta' dar f'Ħallija. Fil-kawża li Darren Cordina u n-notar Melvin Polidano fetħu kontra l-Arms, il-qorti kundannat lill-Arms għax il-kontijiet inħadmu prorata u mhux abbażi ta' konsum kumulattiv annwali kif il-fatt kien diġà konferma l-Awditur Ġenerali u l-Partit Nazzjonalista wara li eluf ta' persuni ħallew il-kontijiet tagħhom fid-Dar Ċentrali. Il-Partit Nazzjonalista qal li din is-sentenza tal-qorti tikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li s-sistema ta' kontijiet tad-dawlu l-ilma kif bdiet titħaddem mill-Arms l-2014 qed tikser il-liġi. Il-Partit Nazzjonalista sostna li dan l-aġġustament annwali għandu jibda japplika l kulħadd u lill-klijenti kollha li ġew affettwati mhux biss dawk li lesti ftħu kawża għandhom jieħdu lura l-flus li ħallsu żejda. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li s-serq mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma għandu jieqaf u dak li nsteraq għandu jingħata lura mill-aktar fis.